Unions li rappreżentaw il-ħaddiema tal-Air Malta qed jinsistu biex ikollhom laqgħa mal-Gvern u jridu garanzija bil-miktub fuq l-impjieg tal-ħaddiema li jagħmlu parti mill-linja nazzjonali tal-ajru. Id-dubji jkomplew iqumu minħabba li kważi ġimagħtejn ilu ġimħabbar it-twaqqif tal-Malta Air u allura wara din l-aħbar feġġet mill-ġdid l-inċertezza u numru ta' ħaddiema fih dan l-Air Malta mill-amministrazzjoni sal-bdoti qed jagħmlu pressjoni mal-istess unions biex il-Gvern jagħtihom assigurazzjoni dwar il-futur tal-Air Malta. Il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi qalu li l-Air Malta mhux se jkollha impatt wara dan id-deal għax Malta Air se tkun qed tfittex li tinvesti bħala low cost airline. Madankollu dan mhux biżżejjed tal-ħaddiema fl-Air Malta u ma jridu garanzija bil-miktub li tassigura l-futur tagħhom u tal-linja nazzjonali tal-ajru. Fid-dawl ta' dan kollu Times of Malta rrappurtat li persuni li għandhom irwol u li fl-Air Malta qalu li l-istess linja tal-ajru qed titmexxa b'mod ħażin u li l-Air Malta qiegħda fit-triq tan-niżla. Il-Malta Air mistennija topera 62 rotta minn pajjiżna li huma l-istess rotot li diġà qed topera Ryanair. Qabel ma ġie mħabbar dan is-servizz ġdid, ħaddiema tal-Air Malta kienu għal kollox flama dwar dak li kien qed jagħmel minn wara darhom il-Ministru tat-Turiżmu. Malta Air se tkun qed toffri servizz li se jkun qed jikkompeti ma' dak li toffri l-linja nazzjonali tagħna l-Air Malta, xi ħaġa li naturalment niżlet tħassib kbir għal ħaddiema tal-linja nazzjonali. Konrad Mizzi ħabbar li l-Gvern kien se jkun sieħeb strateġiku f'din il-linja b'esperti fl-industrija tal-avjazzjoni jgħidu li ma jistgħux jifhmu l-iskop ta' dan il-partnership.